Iż-żieda fil-prezzijiet li qed jaffaċċja l-poplu bħalissa hija l-ogħla li ra pajjiżna f'dawn l-aħħar snin. Rapporti pubblikat mill-Bank Ċentrali wera li fl-ewwel kwart tas-sena l-inflazzjoni laħqet l-4.5%, żieda ta' kważi 2% meta mqabbel ma' Diċembru tas-sena li għaddiet. Dan jimmarka l-ogħla inflazzjoni li qatt tirreġistra f'pajjiżna mill-2012 l-hawn, bil-fatturi ewlenin li qed iwasslu għal dan huma iż-żieda fil-prezzijiet ta' servizzi relatati mal-użu personali u d-divertiment. Fil-fatt f'dawn l-aħħar xhur ir-ristoranti u l-kafetteriji ollew il-prezzijiet b'6.7%. L-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-ikel ukoll żdiedet fl-ewwel kwart tas-sena, hekk kif Marzu li għadda din laħqet ir-rata ta' 7.2%. Bil-fatturi ewlenin li waslu għal dan kienu żidiet fil-prezzijiet tal-ħobż, iċ-ċereali u l-prodotti tal-ħalib. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali wera wkoll li s-servizzi relatati mad-djar ukoll waslu għal din iż-żieda fl-inflazzjoni l-iktar minħabba il-prezzijiet tat-tiswija. Apparti dan, il-prezz tal-bini wkoll żdied b'rata qawwija minn 4.5% f'Diċembru li għadda għal 6.7% fl-ewwel kwart tas-sena, żieda ta' aktar minn 2%. Dan ir-rapport ikompli jikkonferma kemm dawn il-fatturi kollha qed ikomplu jikkontribwixxu biex l-għoli tal-ħajja ikompli jiżdied, b'konsegwenza li bosta ħaddiema familji u pensjonanti qed isibuha ferm diffiċli biex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Sissa kollox jindika li l-Gvern fil-budget se jagħti żieda ta' bejn 8 euro u 10 euro, għalkemm jidher li din ftit li xejn se ttaffi għad-daqqa qawwija li diġà ġabet magħha l-inflazzjoni.